L-iskema li ħabbret Malta Enterprise se tagħti sa 300,000 euro f'għajnuniet lin negozji żgħar u medji biex ikunu jistgħu jixtru l-garaxx jew il-proprjetà minn fejn jaħdmu. Il-kap eżekuttiv ta' Malta Enterprise George Grech qal li negozju li jista' jibbenefika minn din l-iskema jista' jkollu sa 50,000 euro fis-sena qotja fi flus fl-ewwel 3 snin u fl-aħħar 3 snin 50,000 euro fis-sena fi krediti ta' taxxa. Ġie spjegat li l-intrapriżi li jistgħu jibbenefikaw jinkludu dawk li qegħdin fil-manifattura, l-artiġġan isowu l-magni jimpjegaw inqas minn 250 persuna u ma' negozji żgħar fl-ewwel 3 snin ta' twaqif tagħhom jew negozji stabbiliti li għandhom bżonn spazju addizzjonali. Minn Kirja morna għal Xirja. Issa di hija xi ħaġa li xi ħadd jista' jixtri dal-proprjetà u jkollu was. Allura hija ta' valur importanti għal min għandu dan negozju li jkollu dal-las fideh. L-iskema jestiża wkoll għal kirjiet u permezz tagħha se jkunu koperti sa 50% tal-ispejjeż tal-kuntratti l-ġodda tal-kirjiet li bdew mhux qabel sena mis-sottomissjoni tal-applikazzjoni. Hawnhekk ukoll se jingħata sa 50,000 euro kull sena botja ta' flus fl-ewwel 3 snin u krediti ta' taxxa fi 3 snin ta' wara. Il-President tal-Kamra Negozji Żgħar u Medji Pola Bela tkellem dwar l-importanza ta' skemi bħal dawn għal dan is-settur. Huwa importanti ħafna negozji żgħar li jkollhom spazju fej jaħdmu. Il-problema tal-lum mhux għandek xogħol hawn kemm trid, imma m'hawnx spazji. Ovvjament Malta l-art hija għolja u kienet għolja, ħadib għolja u allura irid ikun hemm assistenza min-naħa tal-Gvern biex in-negozju u l-startups ikunu jistgħu jkomplu għaddejjin. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriżi u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri qal li din iskema tal-Malta Enterprise se tagħti s-serħan il-moħħ u l-istabilità lin-negozji żgħar. Din hija skema torqod diversi fatturi. Apparti li tgħin in-negozji żgħar qed nagħmlu wkoll sabiex dawk in-negozji li għandhom xi permess antik u li jaħdmu f'nofs l-irħula u li forsi allura mingħajr ma trid inti toħroq skarriġġ lir-residenti tal-madwar, hemmhekk inti tista' tibbenefika wkoll li tixtri garaxx fiż-żona industrijali u l-Gvern jgħinek b'nofs ix-xirja sa 300,000 euro, imma mbagħad inti once li titlaq minn dak il-garaxx dak jitneħħilu l-permess ta' attività kummerċjali u allura jitneħħa wkoll l-inkonvenjent li jinħoloq lir-residenti f'dik il-madwar. Il-Ministru Xkembri qal li l-pajjiż għandu attività ekonomika b'saħħitha u għalhekk li l-Gvern jiflaħ joħroġ dawn l-iskemi biex jakkomoda l-investiment.